Bejn Settembru tal-2023 u Lulju tal-2025 kien hemm transazzjonijiet illegali prattikament kull xahar. U f'Settembru ta' sentejn ilu ġew miżjuda impjegati fittizji fil-payroll li jingħataw IBANs li ġew marbuta ma' Francine Farrugia. Dan ħareġ hekk kif fil-qorti komplew il-proċeduri fil-konfront tagħha fejn intqal li kien hemm ħlasijiet għall-impjegati li kienu diġà terminati iżda ġew irrestawrati fis-sistema b'IBANs attribwiti lil Farrugia. Minkejja d-diversità ta' tekniċi użati, ir-riżultat kien dejjem l-istess. Il-fondi kienu qed jiġu devjati lejn il-kontijiet tagħha. Il-każ kompla b'mistoqsijiet mill-prosekuzzjoni u l-parte ċivili dwar kif il-manipulazzjonijiet setgħu jibqgħu mhux iddettaljati fir-rapport standard tal-pagi u għalhekk setgħu idumu mhux skoperti. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-avukati tal-AG Michael Muscat u Alessia Xkembri assistiti mill-Ispettur tal-Pulizija Wayne Rodney Borch. L-avukati Peter Fenech u Amy Zara qed jiddefendu lill-imputata filwaqt li l-avukati Stefano Filletti u Tea Lynn Cesare qed jidhru għall-Emcast. L-avukat Filletti qed jidher ukoll għall-Ministeru tal-Edukazzjoni bħala parte ċivili. Dan il-proċess għandu jkompli fit-22 ta' Ottubru li ġej.